Min wara l-ħġieġ ħarstek tissemma u xuftejk kultant iwaqqaw kelma li qatt ma tasal. Fajnejk maqbut id-dawl mirżuħ tat-tubu. Ġo rasi mill-borra jqum il-kliem u l-borra tordmu. Il-ħsieb, il-kliem u d-dawl tal-Għerf miktub huma l-qofol tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura Maltija li din is-sena se jkun qed jerġa' jsir tul 3 iljieli sajfin f'Awwissu. Dan hu festival li tul is-snin kiber u li hu mfittex mhux biss mill-kittieba Maltin iżda anke mill-komunità letterarja internazzjonali b'mod partikolari dik li ġejja mill-pajjiżi madwar il-Baħar Mediterran. Il-ġimgħa filgħodu fir-Rabat kien spjegat kif it-tnax il-edizzjoni tal-festival se terġa' sservi bħala pjattaforma importanti għal-letteratura Maltija. Organizzat minn Inizjamed u parti minn ftehim ta' sħubija kulturali imħaddem fuq inizjattiva tal-Ministeru tal-Kultura, dan il-festival se jinkludi is-sem ta' bosta awturi lokali rinomati. Tkellimna ma' Dr. Adrian Grima, koordinatur fih dan Inizjamed u l-moħħ wara dan il-festival. Il-festival jibda l-ħamis 24 ta' Awwissu, il-ġimgħa 25 u s-sibt 26 ta' Awwissu, fit-8 ta' filgħaxija il-forti Santirmu l-belt, idħulu għabxej. Normalment indumu sa xi 11, il-kitbiet ikunu primarjament bil-Malti, bl-Ingliż, imma tisimgħu wkoll l-udjenza tisma' wkoll xi lingwi oħrajn, normalment minuta jew tnejn, imma importanti li tisma' lingwi differenti. Meta mistoqsi dwar l-importanza ta' festivals bħal dan, Grima saħaq li dan il-festival għandu wkoll lan li jxerret lil sim Malti għalhekk huwa għodda oħra importanti biex il-sienna jibqa' ħaj. Il-festival jgħinna biex niżviluppaw il-letteratura tagħna, biex nisimgħu letteraturi oħrajn, biex niltaqgħu ma' awturi oħrajn, biex niltaqgħu ma' xogħolijiet mill-qrib ħafna ta' awturi oħrajn, għax qed nittraduċuhom għal fost l-oħrajn għal Malti. U allura qed niżviluppaw il-lingwa tagħna, il-lingwa letterarja tagħna. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega kif il-Cultural Partnership Agreement bejn Inizjamed u l-Kunsill Malti għall-Arti en jipprovdi stabbiltà finanzjarja u prodott tajjeb f'dan il-festival. Allura minna Cultural Partnership Agreement fejn fuq 3 snin qed ngħinu numru ta' NGOs biex jitellaw festivals. U dawn qed jassiguraw li jkunu ta' professjonalità, ta' prodott tajjeb ħafna, li jkabru l-udjenzi għaliex jien nixtieq li kulħadd f'pajjiżna iduq il-kultura ma tibqax xi ħaġa ristretta u wkoll noħolqu l-impjiegi.